F'intervent fuq One Radio il-ħadd filgħodu Joseph Muscat tkellem dwar iż-żjara li qed jagħmel f'Dubai flimkien ma' delegazzjoni mill-Partit Laburista. Qal li l-Partit Laburista qed jara kif qed tiżviluppa s-sitwazzjoni fost l-oħrajn dwar Smart City fejn skont dak imwiegħed mill-Gvern sa din is-sena kellhom jinħolqu 5,000 impjieg. Il-mexxej Laburista tenna l-weda li Gvern ġdid jara li l-wedit li saru jitwettqu. Bħala Gvern ġdid jekk nagħtaw il-fiduċja nkunu qegħdin naħdmu sabiex dak li ma seħħx sa issa iseħħ u l-wediet li ma nżammux jinżammu biex il-postijiet tax-xogħol jiġu ġġenerati. Joseph Muscat semma diskussjonijiet dwar il-kumpanija Go li fi kliemu huma importanti għaliex minkejja li din hija kumpanija privata hija essenzjali għall-infrastruttura ekonomika ta' pajjiżna. Qal li bidla fil-Gvern tfisser ukoll serħan il-moħħ għall-investituri u li l-proġetti jseħħu f'ħinhom mingħajr burokrazija u b'serjetà. Bidla fil-Gvern jekk il-poplu jagħtina il-fiduċja tfisser serħan il-moħħ għall-investituri. Imma wkoll illi naraw illi il-proġetti jseħħu f'ħinhom mingħajr burokrazija, b'serjetà u li jinħolqu il-postijiet tax-xogħol illi kien hemm l-intenzjoni illi jinħolqu. Fi żjara tiegħu fl-Emirati Arab Magħquda l-mexxej Laburista qed ikun akkumpanjat mid-deputat Laburista Michael Farrugia u mill-Ewroparlamentari Laburista Joseph Kuxkieri.